tlesta x-xogħol ta' restawr fuq il-faċċata tal-Knisja Ċempretali ta' San Gejtanu fil-Ħamlun. Il-proġett ta' restawr sar b'total ta' 200,000 euro li biċċa kbira minnu ġie konfinanzjat minn fondi tal-Unjoni Ewropea. Ir-restawr ġie inawgurat propjament fil-Festa Liturġika ta' San Gejtanu u fil-ġimgħa tal-festa ta' dan il-patrun. Permezz dan il-proġett li għalih ikkontribwixxew ukoll il-parroċċani tal-Ħamlun, natfet il-ġebel tal-faċċata li kienet esposta għat niġġis tal-arja u tbiddel il-ġebel immermer li kien espost għal elementi naturali. Il-Knisja bniet bejn l-1869 u l-1875 fuq id-disinji ta' Giorgio Costantino Xinas. L-Arċipriet tal-Ħamlun Dun Walter Kawki għalli x-xogħol tal-restawr beda sena ilu. Huwa żied jgħid li b'dan l-investiment ġew irrestawrati wkoll l-aperturi tal-linja tal-metall tal-faċċata tal-Knisja li wħud minnhom kellhom anke ħġieġ imċaqqaq. Dina knisja kienet ilha ma tara jekrat restawr ta' qabel faċċata minn mindu twaqfet. Inbniet isu xilħab tal-sena 1880 xaġek l-estiet. Kienaw struttura sfortunatament zdingata, tantu hekk li kien hemm manka konsenturi li ddaħal kważi dejk ġovihom. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet qal li l-Gvern impenjat li jkompli jwettaq diversi proġetti u inizjattivi li ħarsu l-prevenzjoni, ir-restawr u riabilitazzjoni tal-wirt kulturali ta' pajjiżna minn barra l-investiment li qed jagħmel fil-komunitajiet Maltin u Għawċin. Huwa proġett li huwa l-qalbi għax il-Gvern flimkien mal-Kurja, flimkien mal-popolazzjoni ta' dik il-lokalità naħdmu flimkien biex nippreservaw dak li huwa l-patrimonju kulturali tagħna u qed intuħ lura lin-nies valur mhux biss kulturali iżda anke turistiku. Min-naħa tiegħu l-Isqof Awżiljar Joseph Gallia Kulmi qal li x-xogħol li sar għandu jgħin biex il-bini tal-Knisja jinżamm fis-stat tajjeb ħafna ħalli l-Knisja tkun tista' telqa' fiha lil kull min jaċċetta li sedina biex jinġabar fiha bħala parti mill-poplu tal-Alla. Is-Segretarju Amministrattiv tal-Arċiddijoċesi ta' Malta, Michael Pacerosse, irringrazzja lil forsi wettqu x-xogħol ta' restawr, lil Perit Ramon Gawċi u lil EMCS għas-servizz ta' konsulenza.